Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire ta' Frances Ammit illum iddikjarat li 3 imputati b'konnessjoni mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia hemm biżżejjed provi biex jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża. Dan wara li dalgħodu kompli tittilet ġurnata tal-kompilazzjoni tal-provi kontra George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż, ħuħ Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fulu u Vincent Muscat magħruf bħala l-Koħħu. Ismieħ mistenni jkompli fl-ewwel ta' frar. Matul il-ġurnata tal-lum xedu surġent Brady Zammit u l-kuntistabli Joseph Gerada u Xavier Sherry li taw aktar dettalji dwar l-investigazzjoni li saret wara li twettaq id-delitt. U ma xedu fost oħrajn dwar laqgħa li kellhom ma' iben il-vittma Matthew Caruana Galizia jumejn wara id-delitt. Mixjieda ħareġ li lejliet id-delitt ġifieri l-ħadd 15 Ottubru u ltaqa' ma' ommu qrib it-Trade Fair Grounds fin-Naxxar fejn wara marru jieħdu kafè f'Palazzo Parisio. Il-karozza Peugeot 108 tħallit fil-parkeġġ ta' Trade Fair Grounds sakemm eventwalment Matthew Caruana Galizia twassal mill-ġenituri tiegħu u ħal karozza u mar lejn l-Exiles fejn mar jom. Meta mistoqsi mill-pulizija Matthew Caruana Galizia wieġeb li kien hemm ħinijiet meta l-karozza ma kienx taħt għajnejh waqt li kienet ipparkjata f'taslima. Fid-dawl ta' dan il-pulizija ġabret filmati mill-kameras tas-sigurtà biex josservaw jekk kienx hemm movimenti suspettużi madwar il-vettura. Il-kuntistabli Xavier Sherry qal li fit-23 ta' Novembru u kien inkarigat biex isegwi l-movimenti ta' dgħajsa partikolari bl-isem Maja li kienet reġistrata fuq Alfred De Giorgio u kien stazzjonat taħt il-monument tat-tifkira tal-gwerra qrib il-Barrakka t'isfel u fil-fatt kien rad dgħajsa dieħla fil-Porti Kbir wara nofsinhar fid-direzzjoni lejn il-Marsa u wara ukoll il-George De Giorgio li kien qed isuq id-dgħajsa waħdu. Meta mistoqsi fil-kontroeżami mill-avukat Martin Fenech, il-kuntistabli Sherry qal li qatt ma ltaqa' ma' De Giorgio imma jaf minhu bil-kors ta' diversi investigazzjonijiet. Wieġeb ukoll li hu kien għaraf li l-imputat minn distanza ta' madwar